Bdiet ħirġa raġuni vera għalfejn l-Oppożizzjoni ħarġet għat-tabla ħabel kontra l-investiment f'università oħra. Għal dan il-Ministeru tal-Edukazzjoni fi stqarrija b'reazzjoni għal rapporti fil-mezzi tax-xandir tal-Partit Nazzjonalista. Ir-rapporti allegaw li l-Ministru tal-Edukazzjoni ħareġ regolamenti li jemendaw b'mod li jdajjef il-kriterji tal-liċenzjar u akkreditazzjoni għall-edukazzjoni għolja. Fi stqarrija l-Ministeru wieġeb li dan jindika kemm l-Oppożizzjoni ma tridx pluralizmu fil-qasam tal-edukazzjoni terzjarja. L-avviż legali sar b'konsultazzjoni mal-Kummissjoni għall-Edukazzjoni Ogħla, l-entità indipendenti f'dan il-qasam li ċ-ċermen tagħha huwa Martin Scicluna. Permezz tiegħu se tkun qed tagħti spazju biex jidħol il-pluralizmu fil-livell terzjarju f'pajjiżna. Il-Ministeru tal-Edukazzjoni kjarifika li l-avviż legali għadda minn proċessi pubbliċi, inkluż dik li tpoġġa fuq il-mejda tal-Kamra l-attenzjoni tad-deputati. L-avviż legali għalhekk ma jbaxxi bl-ebda mod il-proċess rigoruż biex istituzzjoni edukattiva tingħata il-permessi li topera. Il-Gvern diġà konferma kemm il-darba li l-ebda proġett mhu se jħalli impatt fuq il-progress tal-Università ta' Malta. Il-Ministeru għall-Edukazzjoni fakkar li għall-2013 l-Università ta' Malta kellha budget ta' 55 miljun euro. Din is-sena żdied għal kważi 71 miljun euro. Żidiet li qatt ma seħħew taħt amministrazzjoni nazzjonalista. Eżempju ċar u fatwali ta' kemm l-Università hija prijorità għal dan il-Gvern.